L-erba' filgħaxija fl-MCAST irrenjat arja ta' sodisfazzjon. Sodisfazzjon ta' 100 student li gradwaw fl-oqsma tal-inġinerija elettrika u l-elettronika, tal-informatika u tas-settur marittimu. Gilmore Sakko li fisem l-istudenti indirizza lil dawk preżenti tkellem dwar il-bżonn li l-qudiem l-MCAST tibda toffri korsijiet ta' masters. Saħaq fuq il-bżonn ta' aktar kooperazzjoni bejn l-istituzzjonijiet u l-industrija tax-xogħol. Fil-fatt hawn kellu kliem ta' tifħira l-MCAST, istituzzjoni li kienet sors li jenitu jmur lil hinn mit-teorija u jqarreb aktar lejn l-aspett prattiku. Ma' sodisfazzjon tal-istudenti ma naqsitx il-kuntentizza tal-ġenituri. Nkun proud bieħu għal-futur tiegħu. Proud ħafna ħastudja u ħaqqu. Wara ħafna qteħ il-qalb u xejn ma jiġi b'xejn. Ferħana u għax l-ewwel wieħed fil-familja. Il-prinċipal tal-MCAST Stephen Kakija appella lill-istudenti biex jieħdu l-futur tagħhom ġurnata b'ġurnata. Qal li b'dan il-mod huma jistgħu jaslu għal karriera li qed jaspiraw li jilħqu. Kakija rrimarka l-investiment li għamlet l-MCAST. Fost dawn huwa semma l-bini ta' kampus ġdid għan-negozju u l-kummerċ, il-ħolqien ta' kwalifiċi vokazzjonali għal pajjiżna u l-ħidma biex jissaħħu l-iskemi ta' apprentistat.